Alla jibata tajba. In-nanna ta' Kimi li tiġi l-mamà tal-papa tiegħu kienet toqgħod f'dar tal-anzjani għaliex wara li żewġha miet ma xtaqitx li tibqa' tgħix waħedha. Kienet mara li fi żmienha kienet fuq ruħha mhux ħażin u kienet tħobb toħroġ u tiltaqa' man-nies. Anki llum li kibret għadha żbukkata kif kienet u kelma ma toqgħodx lura milli tajda mingħajr ma tħabbel rasha u se tweġġa' lil xi ħadd bi kliema. Il-mamà li bħan-nanna ma tantx kienet tomod kelma, ma kienx tmur tajjeb ħafna magħha u kienet tieħu l-qata ta' ħajjitha kull meta kien ikollha tiltaqa' magħha u tqatta' aktar minn kwarta magħha fl-istess kamra. Il-papa xtaq li ma jabbandunax għal kollox lil ommu wara li rabbietu u tellatu għar-raġel li sar illum. Kien imur jarata kuljum, iżda xorta waħda kien iħoss in-nuqqas tagħha. Għaldaqstant ta' kull sena, in-nanna kienet tiġi tgħaddi ġimgħa id-dar tagħhom sabiex ikun jista' jgawdiha ftit. Il-mamà m'għandniex xi ngħidu, ma tantx kienet tieħu gost bil-preżenza tan-nanna għaliex kienet issib għadma jibsa fiha li tindaħlilha mhux ftit. Dik il-ġimgħa ta' kull sena reġgħet waslet u l-papa qal lill-mamà li ommu kienet ġejja dak il-weekend sabiex tqatta' dak il-perjodu ta' ġimgħa magħhom. Il-mamà wara li qarset ftit wiċċa qartlu, Alla jibata tajba. Il-papa qabad jargumenta magħha u qallilha sabiex trażżan ftit il-siena hija wkoll biex b'hekk ma jkollhomx inkwiet. Kimi li kienet josserva kollox baqa' jħares min-naħa l-oħra lejn il-mamà u l-papa waqt li kienu qegħdin jitlewmu bejniethom mingħajr ma qal xejn. Lin-nanna kien iħobba ħafna għax miegħu kellha paċenzja kbira u kienet fiżdu mhux ftit, iżda mill-banda l-oħra kien jaf li kull meta n-nanna kienet tiġi fid-dar tagħhom kienet tintilef l-armonija kollha tas-soltu għaliex ħlief tiżgwid bejn il-mamà u n-nanna ma kienx ikun hemm. Il-jum li fih in-nanna kellha tasal ġie wkoll. U l-papa mar bil-karozza tiegħu sabiex iwassalha mid-dar tal-anzjani fejn kienet toqgħod għal għandhom. Fil-karozza huma ġejjin lura, il-papa wissal lill-mamà tiegħu wkoll sabiex tipprova trażżan il-siena kemm tista' u ma taqlax argumenti bla bżonn ma' martu għaliex toħloqlu ħafna ġlied magħha. In-nanna assiguratu li ma kienx se taqla l-ebda argument. Anzi, se tagħmel minn kollox sabiex tmur tajjeb ma' martu u tgħinha fejn hemm bżonn mingħajr ma tindaħlilha. Eżatt x'inwasslu bil-karozza u l-papa jparkja quddiem id-dar, in-nanna hiju nieżla mill-karozza, raddet is-salib u wkoll qalet Alla jibata tajba. Tifsira. Lill-Alla nsemmuh spiss sabiex nitolbuh jagħtina xi grazzja jew ħarisna, speċjalment meta nkunu qegħdin nassumu li se tiġri xi ħaġa ħażina jew li ma nieħdux gost biha.